Samuel Farrugia llum għandu 9 snin u f'ħajtu siefer 63 darba bejn l-Ingilterra u l-Iżvizzera mill-2007 sal-lum. Imma mhux b'kapriċċ. Ta' età tant żgħira Samuel beda jsofri minn kanċer f'għajnejh. Wara xhur twal ta' tertiq il-qalb irnexxielu jeleb din l-isfida. Imma fl-2013 il-kanċer reġa' ħareġlu u mill-ġdid ommu Mary Rose kellha tħalli kollox warajha. L-aktar żmien kien diffiċli mhux meta konna mmorru l-Ingilterra, għax l-Ingilterra jisa kissib is-sodda mifruxa, ma konna mmorru Switzerland fejn hemmhekk kien aħna konna l-ewwel każ li morna Switzerland, ġifieri essax ma konniex nafu x'ħansibu. U xejn ma kellna lest bħalma jkun is-soltu min-naħa tal-isptarijiet. Allura speċi iktar trid tażaq waħdek. Samuel spjegat li kemm il-darba ġew okkażjonijiet fejn bina talaba xi ħaġa imma ċaħdutu minnha għaliex ma kienx taffordja. F'kumment il dan l-istazzjon saħansitra qalet li kieku mhux għall Malta Community Chest Fund kien ikollha tbieħ dara. Kienet tajnuna u support kbir, żgur, għax li kieku naħseb li jew spiċċajt biħejt id-dar. Għax l-ispejjeż li jirrikjedu żgur li waħdu ma tagħmilx. Apparti li l-kura rajt tingħata min-naħa tal-isptar, però min-naħa l-oħra ċertu affarijiet jien kieku ma stajtx nagħmelhom lanqas. Ma l-ħajja trid tibqa' għaddejja normali kemm jista' jkun. Mistoqsija l-messaġġ lil Malta Community Chest Fund, Samuel jgħid li m'għandux kliem biex ifisser dak li rċieva. I wish to tell her thank you for helping us and seeing us through to basically everything. It's hard to say it in words, just helping us through the difficult times we had through my life. And I'd like to tell her thank you. Paqali għal-istrina din is-sena wkoll se tkun qed tiġbor il-fondi biex persuni bħal Samuel jingħataw l-għajnuna inkluż dik finanzjarja biex jelbu mumenti diffiċli.